L-awtoritajiet tas-saħħa Maltin ikkonfermaw 6 każijiet ġodda ta' coronavirus. Każ minnhom tħabbar il-ġimgħa fil-għaxija u l-5 l-oħra is-sibt filgħodu. Biex issa l-każijiet f'Malta ta' coronavirus telgħu għal 18. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci ikkonfermat li l-każijiet huma kollha importati minn barra l-pajjiż. Dawn il-każijiet kollha, 18 il-każ huma kollha każijiet li huma importati u l-ebda wieħed minn dawn il-każijiet ma kellu trasmissjoni li hija lokali. L-ewwel każ li tkellmet fuq Prof Gauci s-sibt filgħodu huwa Russu li ritorna Malta minn pajjiżu fl-4 ta' Marzu, bis-sintomi ħarġulu fil-11 ta' Marzu. Huwa jgħix mas-sieħba tiegħu li tinsab fi kwarantina u li sa issa ma uriet l-ebda sintomi. Ir-raġel jaħdem f'kumpanija privata u l-awtoritajiet qed jagħmlu kuntatt ma' kull persuna li setet għamlet kuntatt miegħu. Każ ieħor jinvolvi Malti li kien l-Irlanda bejn is-7 u l-10 ta' Marzu. Is-sintomi ħarġulu jum qabel ma wasal Malta fid-9 ta' Marzu. It-tielet każ jinvolvi Malti li mar Barcellona u ritorna Malta fid-9 ta' Marzu u attestja pożittiv fit-13 ta' Marzu. Il-Professur Gauci rimarkat li f'dan il-każ ir-raġel sema mill-pariri tal-awtoritajiet u għad fi kwarantina qabel ma ħarġulu s-sintomi. Hekk għandna każ fejn dik il-kwarantina mandatorja li għamilna aħna għal nies li ġejjin minn Spanja fost pajjiżi oħrajn fil-fatt kellha l-effett tagħha għaliex kieku kell dal-persuna mara x-xogħol seta' hemmhekk espona lil ħaddieħor. Ir-raba' u l-ħames każ huma koppja barranija li tgħix Malta u ma żaru Spanja bejn is-7 u l-10 ta' Marzu. Is-sintomi ħarġulhom l-għada li ġew Malta. It-tnejn jaħdmu f'kumpanija privata u qed issir ħidma biex jiġi stabilit jekk għamlux kuntatt mal-kollegi. Intant, il-każ imħabbar tard il-ġimgħa fil-għaxija jinvolvi studenta universitarja Maltija ta' 19-il sena li bejn l-4 u 8 ta' Marzu kienet Brussell. Is-sintomi żviluppawla fil-11 ta' Marzu. Hija marret l-università meta kienu diġà ħarġula s-sintomi u l-Professur Gauci qalet li qed issir ħidma biex jiġu identifikati daw kollha li setgħu kellhom kuntatt maż-żagħżugħa. It-tfajla tgħix mal-ġenituri tagħha huma oħta li qed jinżammu kwarantina. Sa issa ħadd minnhom mu qed juri sintomi. Il-Professur Gauci konfermat li t-tfajla kienet fuq l-istess titjira ma' passiġġier li wkoll riżulta pożittiv u saret analiżi dettaljata tal-passiġġieri fuq din it-titjira. Propju 3 minnhom li kienu fuq l-istess flight għamilnilhom it-testijiet u dawk ħarġu negattivi. Aħna rajna wkoll fejn kienu qegħdin ir-rows dawn iż-żewġ il-każijiet pożittivi li kellna ġifi wieħed li konna rrapportajna aktar kmieni u l-wieħed li ġie konfermat il-bieraħ. Dawn kienu qegħdin situated il-bot minn xulxin, ġifi ma kienx hemm 2 rows bejniethom, kien iktar ir-rows. Allura kollox jindika li ma kienx hemm trasmissjoni fuq l-ajruplan imma kien hemm trasmissjoni propju minn Brussels fejn aħna nafu li hemm ħafna każijiet li qegħdin jiġu trasmessi minn persuna l-oħra. Intant, il-Kunsill Studenti Universitarji appella biex ma jkunx hemm spekulazzjoni u tixrid tal-informazzjoni dwar it-tfajla f'dan il-każ jew fi kwalunkwe każ ieħor sakemm mhux mal-awtoritajiet li jista' jgħin l-isforzi tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.